Fost l-oħrajn il-lingwa tvarja skont l-età, is-sess u żmien u skont il-post. It-tim tagħna ltaqa' ma' Diane Kutajar sabiex jitkixxef dwar il-varjazzjonijiet lessikali fil-lingwa. Il-varjazzjoni lessikali hija tip ta' varjazzjoni lingwistika. Biex isseħħ il-varjazzjoni lessikali rrid ikollna varjazzjoni fil-kelma, inkella fl-oriġini jew it-tifsir tal-kelma jew il-kuntest li kelma tintuża fiha. Il-varjazzjoni lessikali nistgħu nikklassifikawha fi tnejn, jista' jkollna varjazzjoni fejn żewġ termini jintużaw biex nirreferu għal entità waħda, jiġifieri għandna pereżempju karrotti u tsunarija li tnejn jirreferu għall-istess tip ta' ħaxix. Min-naħa l-oħra mbagħad jista' jkollna terminu wieħed li skont id-dialett li jkun qed jiġi mitkellem tintuża fih tibdel it-tifsira. Pereżempju fil-Malti standard nużaw it-terminu boxla biex nirreferu għal dik li bl-Ingliż insejħula kompass, iżda f'dialetti oħra, pereżempju dialetti Awċin, l-istess terminu boxla jużaw biex jirreferu għal dak li fil-Malti standard insejħula antiporta. Bażikament ir-riċerka li għamilt jiena f'dan is-suġġett iġib l-isem tal-varjazzjoni lessikali f'erba' tibliet Maltin, ħadd erba' tibliet ir-raba' Tgħawdex, ħażebbuċ ħall-qormi u ż-żejtun f'Malta, u l-għan tiegħi f'din ir-riċerka kien li nistħarreġ jekk fih dan l-istess raħal, fih dan l-istess belt, tokkorrix varjazzjoni lessikali. F'Għawdex ħadd iż-żona ta' wara San Franġisku, żona ta' wara San Tuistin fir-raba' Tgħawdex, f'Ħażebbuċ ħadd iż-żona ta' Ħalmula u Ħalmuxi, f'Ħallqormi ħadd iż-żona ta' San Ġorġ u ż-żona ta' San Bastjan, imbagħad fiż-Żejtun ħadd ir-raħal ta' fuq ir-raħal t'isfel. Għamilt kwestjonarju bl-istampi ma' 80 parteċipant, rajt li jkolli 40 raġel u 40 mara biex ikolli bilanċ bejn is-sessi, u l-kwestjonarju konsista minn qatt ta' stampi fejn kull parteċipant imbagħad rrid jgħidli x'terminu juża biex jirreferi għal kull stampa partikolari. U l-parteċipanti kollha kienu minn 60 sena l fuq. Mir-riċerka tiegħi ħareġ illi l-varjazzjoni interna mhijiex daqstant b'saħħitha fuq livell lessikali, però xorta waħda sibt xi eżempji. Ngħidu aħna fir-raba' Tgħawdex fiż-żona ta' wara San Franġisk, il-parteċipanti jużaw it-terminu Nanna Kola. Iżda min-naħa l-oħra mbagħad fiż-żona ta' wara San Tuistin, il-parteċipanti użaw it-terminu Żebbellika, u allura hawnhekk qegħdin naraw kif żewġ żoni fih dan l-istess raħal qegħdin jużaw terminu totalment differenti biex jirreferu għall-istess entità, għall-istess soġġett. Jekk imbagħad nimxu għal Ħażebbuċ, għandna ż-żona ta' Ħalmula illi użat it-terminu tsunarija biex tirreferi għal tip ta' ħaxix, iżda mbagħad in-naħa ta' Ħalmuxi minflok użaw it-terminu karrotti, u hawnhekk bl-istess mod għandna żewġ termini differenti li qed jintużaw biex nirreferu għall-istess oġġett. Jekk nimxu mbagħad għal Ħallqormi, sibt ukoll xi differenzi bejn iż-żona ta' San Bastjan u ż-żona ta' San Ġorġ. F'San Bastjan għal ġugarelli tajru tfal fis-sema użaw it-terminu tajra, iżda min-naħa l-oħra fiż-żona ta' San Ġorġ użaw kemm tajra kif ukoll ħamiema. U finalment jekk nimxu issa ż-żejtun, sibt ukoll riżultati interessanti fejn għal mod tal-kelma ir-raħal ta' fuq għal dik id-dawra blu li titla' tad-demmaqut meta inti tieħu xi daqqa ma' x'imkien użaw it-terminu dbenġila, iżda mbagħad dawk tar-raħal t'isfel użaw it-terminu kaħħala. Irriżultaw ukoll xi varjazzjonijiet esterni, jiġifieri minn belt għal oħra, li mbagħad eventwalment waslu wkoll għal xi termini lokalizzati, jiġifieri termini li okkorrew biss f'lokalità waħda. Issa ovvjament jiena ħadd biss erba' tibliet, erba' lokalitajiet, u allura jista' jkun li dawn l-istess termini jintużaw f'irħula oħra, però għall-fini tal-istudju tiegħi dawn kelli nqishom bħala lokalizzati. Ngħidu aħna il-maġġoranza tagħhom jinstabu f'Għawdex fejn għal mod tal-kelma ntuża smontor għal dak li aħna nsejħu foil, ntuża mitraħ għal dak li aħna nsejħu saqqu, ntuża par karti tal-lob minflok mazz karti tal-lob. Textbooks, jiġifieri l-kotba użati fl-iskejjel, jeħtieġu attenzjoni speċjali fil-kitba tagħhom
għax iridu jservu ta' manwali għall-utenti żgħar tal-lingwa. It-tim tagħna ltaqa' ma' Klera Zoppardi u Lianna Llul biex jitkixxef aktar dwar dawn il-kotba. Meta ngħidu textbook huwa ktieb intenzjonat biex jagħti informazzjoni lill-istudenti imma anke iħarriġhom f'diversi oqsma. U allura textbook ikun fih partijiet li l-istudenti jistgħu jaqraw, pereżempju biex jitħarġu fil-ħila tal-qari, imma wkoll taħriġiet varji fuq livelli differenti, anke l-studenti b'abbiltajiet differenti, biex jipprattikaw dak li qegħdin jitgħallmu fil-parti tal-kontenut. U textbook ukoll ħafna drabi huwa ktieb li fil-livelli anki primarji tista' tikteb fih. U allura l-istudenti verament jagħmlu dan il-ktieb tagħhom ukoll. Il-proċess tal-kitba tat-textbooks huwa interessanti ħafna. Fil-każ tiegħi ma niktibx it-textbooks waħdi, niktibhom ma' Klera Zoppardi li għandha tant u tant esperjenza u kitbet tant u tant textbooks u allura huwa proċess interessanti ħafna għaliex ovvjament nagħmlu ħafna riċerka min-natura tagħna wkoll naqraw ħafna kotba tfal għaliex anki nikdbu għat-tfal u jogħġbuna u allura mbagħad inlaqgħu l-ideat u naraw kif finalment dan il-textbook se jieħu il-ħajja tiegħu. Il-proċess ta' textbook huwa verament twil. Mhuwiex kif forsi jaħsbu ħafna li tpoġġi bil-qiegħda quddiem il-kompjuter mal-iskrivanija u tikteb ktieb f'xahar u lest. Xejn minn dan. Nibdew l-ewwel mill-għalliema, jiġifieri nistaqsu numru ta' għalliema f'diversi scale ukoll scale differenti, scale tal-istat, scale tal-knisja, scale indipendenti, ta' sena partikolari, sewa jiddependi mis-sena li nkun qed naħdmu fuqha u dawn jagħtuna l-materjal, jagħtuna t-temi li jagħmlu pereżempju, jagħtuna anke l-livell, ġifieri permezz tal-materjal li l-għalliema jgħaddulna inkunu nafu il-livell tal-istudenti x'inhu bejn wieħed u ieħor sewwa u nqabblu anke minn skola għall-oħra, minn għalliema għall-oħra. Imbagħad, meta neżaminaw dawn ir-riżorsi kollha ta' għalliema differenti, nħarsu lejn is-sillabi, inħarsu lejn l-LOFs u nibdew nippjanaw mbagħad it-textbook tagħna, il-ktieb tagħna. Jiġifieri biss anke dan il-proċess jieħu numru ta' xhur. Meta nippjanaw it-temi u nfasslu ħanajtek l-idea tagħna anke skont is-sillabi li hemm. U anka sillabi tajjeb li ngħid li ma nħarsux biss lejn is-sillabu tal-Malti, imma anke nħarsu lejn is-sillabu tal-istudju soċjali, tax-xjenza, tal-Ingliż, tar-reliġjon, għaliex aħna nemmnu li għandu jkun hemm mod holistiku ta' kif l-istudenti jitgħallmu. Bil-Malti mhux xi suġġett f'bozza li ħajjitalmuh waħdu, imma tajjeb li naraw x'ikunu qed jitgħallmu f'suġġetti oħrajn f'dik l-istess sena biex nippruvaw norbtu dejjem ma' dawk is-suġġetti wkoll. Mela wara dan kollu, imbagħad nibdew nikdbu, nibdew nfasslu l-ewwel it-temi kollha, il-kapitli kollha, imbagħad nibdew insibu t-testi marbutin ma' dawn l-istess temi, inqabdu awturi ġodda, żgħażagħ jiktbulna wkoll testi ġodda biex nużawhom anke bħala taħriġ il-fehm, jew biex nużawhom pereżempju għall-grammatika, ħalli nagħtuhom dejjem il-grammatika f'kuntest. U mbagħad wara li l-awturi jiġu bit-testi tagħhom u aħna nkunu anke sibna testi oħrajn jew ktibna anki aħna, nibdew niffurmulaw kapitlu. Minn hemmhekk ġeneralment jgħaddi għand il-koordinatriċi tal-proġetti li hija Rachel Portelli f'dan il-każ ta' Tikka Malti. U anke minn hemmhekk jgħaddi għand ċertu għalliema tal-istess livell li kont jgħallmu ġifieri l-istess sena biex tara jekk fil-fatt il-livell ġibnieh tajjeb. Għaliex ħafna drabi hija ftit nkunu qed naħdmu ftit flama u x'vera aħna kemm jiena u kemm Lianna Llul ma nagħlmux fil-primarja, aħna nagħlmu il-post sekondarja. U allura jkollna bżonn ħafna feedback mingħand l-għalliema biex naraw il-livell u x'tajjeb.
Ovvjament il-kitba ta' textbook mhix biss il-kitba innifisha imma fatturi varji oħrajn. Bħall-editjar fil-każ tiegħi u ta' Claire naħdmu ħafna ma' Rachel Portelli illi tigwidana u anke tina l-pariri tagħha u naħdmu flimkien biex inwasslu prodott sħiħ. Rachel ukoll hija l-ħolqa mal-illustratriċi li hija barranija f'dan il-każ u allura qiegħed ikkomunika magħha biex inwasslu l-aħjar viżwali li huma tant importanti biex it-tfal jassorbu dak il-kontenut. Fil-każ pereżempju ta' Tikka Malti 1 u 2 kien hemm anke l-karattri Dina u Dina li t-tfal setgħu jassoċjaw magħhom u jifhmu aħjar. Hemm ukoll il-komponent ta' recordings pereżempju li mmorru studio u nirrekordjaw, vera jkun mument ħelu biex verament nagħtu prodott holistiku lill-istudenti li minnu jieħdu l-aħjar possibbli. Il-television huwa wieħed mill-għodda l-aktar b'saħħithom li jwassal il-sinna fid-djar tan-nies u f'imkejjen pubbliċi. Dr. Tony Sant, riċerkatur tal-ispettaklu, qasam magħna xi ħsibijiet dwar l-importanza tat-television fit-tixrid tal-lingwa Maltija. Il-television f'Malta beda jidher fil-tmiem ta' snin 50. Però dak iż-żmien li konna naraw kien l-istazzjon tar-Rai, l-unika wieħed li dak illum huwa ir-Rai Uno biex niftehmu. Però wara ftit ta' snin, madwar 4 snin wara, bdew l-ewwel provi biex anke jkun hemm l-istazzjon tat-television Malti. Dak li kien jissejjaħ il-Malta Television Service. U interessanti li ismu kien bl-Ingliż raġuni li dan kien anka parti mill-kumpanija ta' Rediffusion li kienet kumpanija Ingliża. Però mill-ewwel naturalment dan kellu fih xandiriet bil-Malti. Kellek anka il-continuity announcer, xi ħaġa li llum xaret rarità sintendi, m'għadniex naraw dan il-stil ta' television imma xi ħadd li jgħid x'inhuma il-programmi li ġejjin. Ix-xandir tal-aħbarijiet mod partikolari kien immedjatament bil-Malti. Hawnhekk naħseb li dan huwa żvilupp interessanti ferm sew mill-aspett tal-użu tal-ilsin Malti kif ukoll anke mill-aspett soċjali li issa kellek xi ħadd illi mhux biss qiegħed tisimgħu imma anke qiegħed tarah waqt illi qiegħed jaqralek l-aħbarijiet. Apparti l-aħbarijiet, interessanti wkoll li issa bdejna naraw anka aktar żviluppi ta' programmi li diġà kienu jixxandru permezz tal-Rediffusion. Jibdew anka jidru anka fuq il-Malta Television Service. U hawnhekk allura kellek programmi tal-isport, programmi għat-tfal u anka id-drama. U allura naħseb li dawn l-iżviluppi fil-qasam ta' television, mod partikolari fis snin 50 u hekk kif bdejna deħlin fis snin 70, naħseb illi kienu relevanti ferm li wieħed illi jgħix f'Malta u forsi jippreferi li jisma' l-affarijiet bil-Malti, anka għax kien hemm bosta minna l-Maltin dak iż-żmien illi forsi konna nifhmu inqas bl-Ingliż jew bit-Taljan, allura li inti tara l-oġġett bil-Malti hija dejjem xi ħaġa ħjar. Ma tajjeb ngħidu illi kien hemm għad kbir ta' programmi illi kienu wkoll bl-Ingliż. Il-films kienu bl-Ingliż, id-dokumentarji kienu bl-Ingliż u ħafna programmi oħra kienu jkunu wkoll bl-Ingliż. L-akbar bidla illi nistgħu ngħidu li seħħet fl-istorja tat-television f'Malta, b'mod partikolari għal dak li huwa l-użu tal-ilsin Malti, seħħet fl-1975. Meta il-ħaddiema li kienu impjegati mal-kumpanija tat-television ta' dak iż-żmien illi kienet anke mħaddma mir-Rediffusion ħadu l-istazzjon f'idejhom u ir-Rediffusion spiċċa milli jopera f'Malta. Dan kien it-twaqqif ta' dak li sar magħruf bħala Xandir Malta. Din il-kumpanija parastatali kif kienu jsejħula komplet topera għal madwar 17-il sena oħra u f'dak iż-żmien interessanti wkoll illi minflok il-Malta Television Service issa kellna lil-Television Malta illi kien operat minn Xandir Malta. Anka fl-isem nifsu allura għandna hawnhekk l-użu tal-Malti. U aktar ma beda jgħaddi żmien naturalment anka aktar bdew jiżdiedu il-programmi bil-Malti.
Bidla importanti oħra naraw li seħ fi snin design, u hawnhekk il-bidla hija fuq żewġ aspetti. L-aspett li inti għandek imbagħad fil-bidla snin design għad ta' stazzjonijiet ta' television oħra illi jibdew jimmultiplikaw f'Malta, imma anke il-fatt li xandir Malta ma baqax jeżisti b'dak l-isem u minfloku twafqet dik li hija l-kumpanija li nafu llum illi hija il-Public Broadcasting Services, il-PBS. U hawnhekk allura għandek mill-ġdid l-użu ta' isem mhux bil-Malti għall Kumpanija Nazzjonali tal-Television f'Malta. Imma l-interessanti huwa li fl-istess żmien jibdew jiżdiedu, ġifieri fis-snin design jibdew jiżdiedu b'mod sostanzjali in-numru ta' programmi bil-Malti. U hawnhekk allura naħseb illi inħolqot anke opportunità biex jitħaddem aktar il-Malti fil-mezzi tax-xandir u b'mod partikolari it-television illi fl-istess żmien ukoll kienu qegħdin jiżdiedu wkoll il-kwantità ta' stazzjonijiet tar-radju. Hawnhekk tajjeb ngħidu illi fil-fema tiegħi tal-anqas, però naf li hemm diversi li jaqblu miegħi illi sfortunatament ma' din il-multiplikazzjoni ta' stazzjonijiet li ġara huwa illi l-mod kif jitħaddem il-Malti fuq il-mezzi ta' xandir ma baqax wieħed illi jżomm livell fejn fih il-kelma biex ma ngħidx kważi kull kelma hija magħżula bir-reqqa. Imma anke kif ġara f'pajjiżi oħra, mhux biss f'Malta, il-kliem li ordinarjament jintuża min-nies mhux fuq il-mezzi ta' xandir imma fil-ħajja ta' kuljum beda issa anke jintuża minn dawk illi kienu qegħdin ixandru fuq l-istazzjonijiet tat-television. U allura ħafna drabi illi jiġri huwa li m'għandekx aktar dik il-kelma magħżula propju għax-xandir biex inti għandek xandir illi fih qiegħed tippreżenta anke l-aħjar użu ta' l-ilsien, mhux qed ngħidu hawnhekk illi l-ilsien ikun użat b'mod poetiku jew nkella b'mod akademiku, imma li jitħaddem biex jintuża kliem illi ma nħolqux neoloġiżmi, ġifieri kliem ġdid, bla bżonn illi jekk għandna kelma li hija użata aħjar mhux nużaw oħra illi allura ħanisselfu kelma minn lingwa oħra jekk hija l-Ingliż jew it-Taljan, meta forsi diġà għandna anke kelma oħra li nużaw illi xi drabi anke tkun diġà daħlet anke minn lingwi oħra fil-Malti, imma l-opportunità biex it-television jintuża biex il-Malti jitħaddem aħjar wisq nibża illi tlifniha. Lara Kallija hija awtriċi żagħżugħa li permezz tal-pinna tistħarreġ realtajiet attwali ħafna fis-soċjetà tagħna. Fir-rokna li jmiss, Lara taqsam magħna xi punti dwar il-pubblikazzjonijiet tagħha u dwar xogħol ieħor li qed taħdem fuqu. L-żmien huwa ktieb li wajs forma ta' diarju jispjega proċessi ta' persuna adolescenti li kienet tgħix fin-90s. U meta kibret u qed tispjega b'mod personali dirett tad-daħq u ġieli tad-dwejjaq u b'mod onest ħafna il-proċessi ta' ħajjitha. Il-pubertà, l-ewwel darba li kellha x'taħsam ma' raġel, l-esperjenzi tal-junior college tagħha, hija storja fejn din it-tfajla qed titkellem mal-qarrej u qed tispjegalhom minn xi xi għaddejja. Finalment Lucy Min hija storja, hija karattru xejn speċjali, però puntu għalhekk hija personaġġ li kulħadd jista' jirrelata magħha. U ma nafx kif spiċċajna f'daqqa, hekk f'daqqa waħda. Forsi kont xi tip ta' misteru għalih li rid isolvi. Ta' 17 dan-nej kien jagħmel xeba mortali. Kont isni mitlufa meta neżżali l-ħwejjeġ l-ewwel darba u qabel ma taħarġa fija bżajt għax dan kienu qaluli huwa wieħed mill-aktar mument importanti f'ħajti. Għalija kienet vera għax dan il-ġufnott għalija kien jirrappreżenta l-imħabba kollha tiegħi lejn dinja ġdida. U meta fl-aħħar daħħaġa fija, daħħew il-qnieper kollha laqajmuni f'sodda sabiħa ta' tfajla ferħana u żverġnata minn
ġuvnot cool, sabiħ u intelligenti. Kissirtu kollum kien min-naħa l-oħra ħareġ 4 snin wara u ma stejjer ħosra fuq nies differenti, tajtajiet differenti, minna manka u ma stejjer ispirati minn stejjer vera fej dejjem dak l-ambitu ta' tema politikali jew tista' tkun ambjentali jew ta' omosessualità jew just dwejjaħ ta' kuljum li persuna tgħaddi minnha. U permezz ta' dawn l-istejjer joħorġu ċertu temi politiċi li preżentament fis-soċjetà Maltija kulħadd qiegħed iħosshom. Jien ma nafx kont qed nagħmel hemm jien, ma kienx żmien sabiħ, kont insib is-serħan biss fid-dlam u fil-kwiet. Il-fawwara kien sar post favorit. Ġieli kont nimxi lejn il-kappella tal-Madonna ta' Kannu biex ngħid iċċaqlaqt ftit jew biex forsi ninjaf niltaqa' ma' xi ħadd jew xi ħaġa ġdida. Imma ħafna drabi kont finalment nispiċċa nipparka karozza tiffaċċja l-baħar u nitla' bil-qiegħda fuq il-bonnet, naħseb, niċċassa, nibki, nipprova nikkonsla u nintilef f'dak ix-xejn ta' qudiemi. Għax ix-xejn ta' qudiemi kienu isbaħ mix-xejn ta' ġo fija. Din is-sena għandi proġett ma' Spazju Kreattiv, ktibt l-ewwel xogħol teatrali magħhom, kellu jidher issa, però ħabba sitwazzjoni preżenti ħadsir f'Ottubru. Il-play ħajkun jisimha Tara l-Alla. U ħdimt ma' awturi u artisti differenti, ma' Simon Spiteri li kienet il-personali mexxiet li għax dinja l-ewwel xogħol teatrali li ktibt. U ħana ħdem anke ma' Liem bħala direttriċi u ninsab vera ħarqana din l-esperjenza. U ġenerali dejjem nfittex kif nista' nitgħallem kitba aħjar, nemmen il-kitba tiegħi għala volja din is-sena ħadt il-premju nemmen li ħadni lura u rrid nasal ħafna aħjar, nemmen li Malta in ġenerali fejn jidħol storytelling u novel writing għandna ħafna fejn immorru quddiem u jien nixtieq nitgħallem u dejjem inżomm moħħi miftuħ biex finalment il-kitba tiegħi tkun aħjar, iktar relevanti u tasal iktar għand in-nies. Mikiel Anton Vassalli jibqa' mfakkar tal-li fassal alfabet, grammatika u dizzjonarju bil-Malti li servew ta' bażi għal kitba u r-riċerka tal-sinna. Iżda Vassalli kien ukoll traduttur. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom ma' Ivan Said sabiex niddiskutu traduzzjonijiet ta' Vassalli. Jiena nqis li fil-ħajja ta' Vassalli għal jienek norganizza hemm 3 perjodi. Hemm l-ewwel perjodu dak li kien Malta u Ruma u jispiċċa bl-eżilju tiegħu, hemm it-tieni perjodu tiegħu meta kien iżiljat u t-tielet perjodu meta ġie lura mill-eżilju. Vassalli traduttur dak li tagħna traduzzjonijiet għal Malti u jappartieni propju għal wara li ġie mill-eżilju. Bħala traduzzjonijiet għal Malti fiċ-ċertezza nafu li hemm 2. Hija l-istorja tas-Sultan Ċilu u l-4 Evanġelji u l-Atti tal-Apostli.
Fl-ewwel però mill-ewwel perjodu tiegħu ta' ħajtu, ġifieri meta kien għadu żagħżugħu kien qed jgħallem Ruma, tagħna traduzzjoni ta' kitbiet kufiċi għal-Latin, però dawk mhux għal-Malti, għal-Latin. Għaldaqstant, Vassalli traduttur għal-Malti huwa fit-tielet perjodu. Mela, jien semmejt dawk it-tnejn li nafu b'ċertezza, però nafu li tagħna oħrajn sissa għadna ma identifikajnihomx u ma nafux b'ċertezza li huma, però skont il-biografu tiegħu Cremona u oħrajn nafu li ta' ħafna xogħol ieħor. Vassalli ġi mill-eżilju kien fqir, ovvjament beda jfittex kif ħajaqla xiekol, però il-fortuna tiegħu ġabitu laqqatu ma' John Hogan Frere li kien diplomatiku Ingliż, kienu ħobb ħafna l-lingwi u laqqaw mal-protestanti. Il-protestanti kellhom bżonn traduttur biex jaqelbu il-Bibja għal-Malti. U fil-fatt dik kienet l-ewwel biċċa xogħol ta' Vassalli. Prinċipalment u kellu jaqleb il-testi bibliċi għal-Malti għal-protestanti. Però lill-protestanti nafu li tom ħafna xogħli oħrajn, mhux dejjem għadna ma identifikajniex kollox, però u kien qed jaħdem bħala traduttur tal-protestanti f'Malta, partikolarment tal-Church Missionary Society f'Malta. L-istorja tas-Sultan Ċilu hija adattament. Għal ħafna żmien u ħafna studjużi ta' Vassalli konsidrawha bħala traduzzjoni, però meta nagħmlu analiżi tagħha naraw li hija adattament. Fil-fatt dan Vassalli ħa l-ewwel kapitlu tar-raba' ktieb ta' Rollin u diġà silet l-ewwel kapitlu, però anki minn dan l-ewwel kapitlu ma tanix kollox. Din hija l-istorja tas-Sultan Ċilu, dak li ħeles il-lut mill-Babilonja u li kien ukoll is-Sultan tal-Persja. Fiha naraw narrattiva sabiħa ħafna, imfaħra ħafna anki mill-biografi ta' Vassalli u naraw ukoll l-ewwel spinta lejn in-narrattiva bil-Malti. Il-traduzzjoni tal-erba' Vangeli u l-Atti tal-Apostli li tagħna Vassalli huma fundamentali. Dan huwa l-kliem ta' Monsignor Kamsand li tagħna ħafna studji fuq Vassalli. Ħafna tradutturi li ġew warah tal-Bibja baqgħu jirreferu għalih. Il-Biblista modern Paul Xiberras, Dr. Paul Xiberras, jemmen li per eżempju Sajdon użaħ bħala il-modell tiegħu. Huwa fundamentali, tagħna biċċa xogħol tajba, hemmhekk tagħna verament traduzzjoni, mhux adattament. Qaliba mill-Vulgata, mill-Latin, il-Vulgata hija il-verżjoni uffiċjali tal-Knisja u tagħna biċċa xogħol tajba ħafna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.